Kienet battalja ta' iktar minn 10 snin, battalja li ġġilet waħdi, battalja li għalibta billi fost oħrajn sibt wens fil-kidba. Dan huwa l-klim ta' kuraġġ ta' Claire Attard, żagħżugħa ta' 24 sena li rebħet il-battalja mis-silta kontra d-depressjoni. Ma' One News Attard spjegat li bdiet tinnota s-sintomi minn meta kienet għadha l-iskola. Kienet tħossha inqas minn sħabha tal-klassi, iktar kwieta, iktar imdejqa. Iżda kien 10 snin wara li verament innotat li hemm xi ħaġa mhux f'posta. Fittxet lajnuna waħedha mingħand psikologu, wirja li verament ridet l-aħjar ħajja għalija nnifisha. Għall-ewwel meta qtajt mit-telefon minn miegħu kon infqajt nibki mill-ewwel ġifieri qed ma nistax nemmen li wara il-fuq minn 10 snin irnexxi li nagħmilha dil ħaġa u mbagħad isni meta mort inkellmu ikkalmajt iktar beda jistaqsini iktar fuqi biex jara minn fejn bdiet il-problema. Mbagħad minn hemmhekk qisu he started building up, ikellimni fuq il-feelings, fuq il-ħbieb. Kien ikellim ġifieri fuq kollox biex imbagħad jara minn fejn eżattament bdiet il-problema. Kellha tkun battalja fejn l-ikbar għadu tagħha kienet hi stess. Claire ħadet l-aħbar li dbati mid-depressjoni ġimgħat biss wara li bdiet sessjonijiet ta' terapija. Għax għall-ewwel itser relief li wara 10 snin għandi xi ħaġa. Imma mbagħad fl-istess ħin kont nervuża mbeżza li isni ma nafx minn fejn ġiet, għaliex u kif ħanirkupra minnha l-ħaġa. Minkejja li ħadmet qatih waqt it-terapija, kien hemm mument wieħed li verament beżza li tfajla. Lowest point kienet meta mort l-isptar u kont għamil ġimgħa nidħol u noħroġ ġifieri mill-emerġenza biex jarawni, biex jaraw x'ħan nagħmel. U that was sort of the wake-up call għalija li rrid nagħmel xi ħaġa jiena qabel ma jkun tard wisq. It-traġitt biex tfiq mid-depressjoni kien wieħed twil. Kien vjaġġ fejn it-tfajla kienet l-ikbar għadu tagħha nnifisha, iżda wieħed fejn ma sabitx wens biss fit-terapija u fil-mediċina iżda wkoll fil-kidba. F'nofs il-vjaġġ ta' fejqan, Claire iddeċidiet li tibda blog. Jiena l-ewwel bdejt isni nitla ftit sakemm imbagħad ħanaqbad u nikteb fuq il-ġerni tiegħi naf li ħatejn il-ħaddieħor u l-output ta' messages, kummenti minn nies li ma nafx, nies li ma kinux ikellmuni, nies li ġifieri b'xi mod indirettament affettwawni fi żmien qabel u ġifieri hekk tħoss ċertu sodisfazzjon meta tara thank you għax talli tkellimtni li ġifieri ċertu minn dan nies ġifieri baqgħu jkellmuni s'issa jgħidu li I sought help, thanks to you, anka ġifieri nies barranin ġew ikellmuni. L-istigma kienet l-iktar ħaġa li beżżet li tfajla tul din il-mixja u għalhekk ħadet irridni f'idejha. Hemm dawn il-kumpaniji bħal Richmond Foundation li jistgħu jgħinuk jekk ikollok bżonn u għamilt ġifier voluntary work ma' Richmond Foundation, għamilt mental health first aid li jgħin ħafna mhux personalment anke fil-kwalunkwe professjoni. U minkejja li kellha tiġġieled din il-battalja, il-qraba ta' Claire batew magħha wkoll. Hija kellha dan il-messaġġ għal qraba ta' persuni bi problemi tas-saħħa mentali. Il-familjari tagħhom ngħidulhom ma jaqtgħux qalbhom, it's not the end of the world, it's just a journey, it's a very long journey, imma mbagħad it's worthwhile.